Jumejn wara li l-Partit Nazzjonalista ħareġ regolamenti stretti fit-tellieqa għal kap nazzjonalista, l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM ħareġ jikkundanna lil Partit Nazzjonalista. Fi stqarrija s-sibt wara nofsinhar l-IGM qal li ma jaqbilx ma' dawn ir-regoli għaliex dawn ixekklu l-ħidma tal-ġurnalisti u saħansitra jippruvaw jagħmlu sarima fuq it-tip ta' mistoqsijiet li jistgħu jsiru. Intqal li din mhix tellieqa li tinteressa biss lil membri tesserati nazzjonalisti, imma għażla lil pubbliku għaliex il-kap se jkun il-kap tal-Oppożizzjoni. L-IGM qal li l-ġurnalisti, inkluż ta' din il-Kamra tal-Aħbarijiet, għandhom id-dmir li jistaqsu lil kandidati prospettivi dawk il-mistoqsijiet bżonjużi biex in-nies isiru jafu aħjar lil Adrian Delija u Alex Borg. Intqal li dan hu bżonjuż għal soċjetà demokratika. L-IGM qal ukoll li joġġezzjona l-kundizzjoni li l-ġurnalisti li jkunu se jintervistaw liż-żewġ kandidati ma jistgħux jagħmlu referenza lejn il-kandidat ieħor. L-Istitut qed joġġezzjona wkoll għal fatt li l-kmamar tal-aħbarijiet jistgħu jkunu esklużi milli jagħmlu intervisti jekk ma jimxux ma' dawn ir-regoli. Joġġezzjona wkoll li l-aċċess għal ġurnalisti indipendenti u oħrajn qed jingħalaq meta tibda t-tiġrija proprja għax l-uniku interventi se jsiru biss fuq il-midja nazzjonalista. L-IGM joġġezzjona l-kwalunkwe ntħil li jista' jsir fil-mod ta' kif il-ġurnalisti jagħmlu xogħolhom. L-Istitut talab ukoll il-Partit Nazzjonalista jdawwar ir-rotta fuq dawn ir-regoli u minflok joħloq qafas li jinkoraġġixxi d-dibattitu u l-iskambju ħieles tal-ideat billi jagħmilha aktar faċli għall-ġurnalisti li jagħmlu xogħolhom.